Sens ta' ħerqa u gburija mill-pubbliku Malti brabta ma' ċelebrazzjonijiet li ser isiru nhar is-Sibt li ġej bris il-Vallett 2018 bħala Belt Kapitali Ewropea tal-Kultura. Titlu prestiġjuż li mhux biss ser jagħti isem lil Malta imma li permezz tiegħu pajjiżna ser ikollu l-opportunità li jiddandan bir-rikkezzi storiċi illi tħaddan din il-belt meqjusa mill-UNESCO bħala wirdini. Il-Vallett 2018 hija okkażjoni unika kien fost il-kummenti li esprimew in-nies illi tkellmu ma' One News. Ma naqatx ukoll il-kliem ta' tifħir fuq il-proġett ta' tisbieħ u restawr tal-pjazza u l-funtana ta' Tritoni. We are expecting ġifieri dik il-ġurnata. Ħafna u basibna nidħlu. Once in a lifetime, mhux nerġa' tiġri. Naħseb janna opportunità sabiħa ħanru d-dinja x'belt għandna. Tixnajt, ħaġa mill-ewwel dinja hux li għandna ħajkollna di biċċa xogħol li qatt ma kienet f'ħajjitna u issa fl-aħħar ta' xi ħajkollna di biċċa xogħol tal-lejti. Aħna daqsxejn ta' blata f'nofs il-Mediterranu, tikka fi pajjiżi, imma għandna disbuħija kollha u dal-ġid kollu. Nħoss li ferħan u għandi grazzja minn Alla li san ċertajt għandi biċċa xogħol u sabiħ ħafna u. Titpaxxa bil-affarijiet li għaw. Aħna wkoll veru qed nieħdu pjaċir ħafna, apparti mill-kultura li aħna nħobbuha ħafna, dilettanti ħafna tal-kultura u msemmija mad-dinja kollha. Vera nieħdu pjaċir qegħdin. Very proud. Ferħana u proset tas-sew ta' kollox. Meta tara di biżdejjed inti, il-pjazza li, il-funtana, kollox sew sabiħ. Jien nħossni bħala Malti gburi l-ewwel ħaġa. It-tinet joġobni ħafna anki jew joġobni ħafna jagħtu. Gburija u ma nistax ngħidlek kelm misbaħ minna gburija u għall-isbuħija li hawn speċjalment hawn pjazza Tritoni mill-isbaħ. Sadan it-tant l-ispirtu ta' Vallett 2018 qed jitnissel ukoll fost it-tfal fl-iskejjel permezz tal-ktieb Valletta My City My Story. Dan il-ktieb jieħu xejra differenti mill-letteraturi storiċi għal fatt li naratur tiegħu huwa l-Gran Mastru Jean de Vallett li huwa wkoll fundatur tal-Belt Valletta fejn joħodna fi vjaġġ madwar it-toroq, il-bini kif ukoll l-imsieraħ tal-madwar. Vjaġġ li jrawhem sens ta' apprezzament lejn l-istorja u l-wirt kulturali ta' pajjiżna.